Insemmilkom u nilqakom għall-programm News.mt. Kif tafu tul dawn l-aħħar 3 ġimgħat kienu qegħdin isiru laqgħat ta' konsultazzjoni pubblika bit-tema Gvern illi jisma'. Il-kollega tagħna Abraham Abela attenda għal dawn il-laqgħat u segwa anka l-andament tagħhom filwaqt li tkellem mal-pubbliku dwar din l-esperjenza. Naraw. Nistedinkom għal laqgħa pubblika bit-tema Gvern li jisma' nippremjaw il-bżulija. Fil-fatt dinja t-tielet edizzjoni ta' dawn il-laqgħat. L-antana bħala gvern huwa li nisimgħu. Meta tisma' mhux bil-fors taqbel, ma meta tisma' qed tagħti l-isfok lil dak li jkun illi jgħid il-fema tiegħu. Min jumejn wara l-budget sal-11-14 ta' Diċembru, il-membri tal-Kabinett fosthom il-Prim Ministru Joseph Muscat żammew laqgħat ta' konsultazzjoni mal-pubbliku. F'dawn il-laqgħat il-Ministri u s-Segretarji Parlamentari kienu jagħmlu introduzzjoni qasira. Imbagħad kienu kun hemm 3 rounds ta' mistoqsijiet fejn wara kull wieħed kien iwieġeb il-membru tal-Kabinett li kien imissu jiddiskuti mal-pubbliku fi Pjazza San George. L-14 il-Ministru u 8 segretarji parlamentari tkellmu fuq x'sar sissa f'sena u nofs taħt Gvern Laburista. Dan fil-waqt li semmew ukoll il-miżuri mħabbra fil-budget u għalhekk ingħatat spjegazzjoni dwar inizjattivi li għadhom iridu jittieħdu. Din hija prattikament l-eluq inizjattiva biex nagħlqu id-depo tal-fuel ġewwa Birżebbuġa. Ikkonkludejna ftehim mal-Knisja biex ikollna l-ewwel night shelter f'Għawdex. Qegħdin nikkonkludu wkoll ftehim ieħor biex ikollna night shelter ieħor ġewwa Malta. L-Steering Committee u l-Implementation Team se jkunu responsabbli biex minn issa mhux qogħdu jistennew il-liġi tgħaddi, mhux jistennew is-sajf jew ftit qabel iseħħ meta tibda sseħħ il-qasma, imma jħejju minn issa għat-ħejjija ta' din il-qasma. Rajna kif nersqu aktar viċin tal-konsumatur billi mmorru aħna fiċ-ċentri kummerċjali. Huwa stmat li għal kull sessjoni ta' Gvern li jisma' attendew iktar minn 200 persuna. Xhieda tas-suċċess ta' din l-inizjattiva li qiegħda ssir kull 6 xhur. Kull konsultazzjoni pubblika iddum bejn siegħa u nofs u satejn. Il-laqgħa mal-Prim Ministru saret fl-Iskola Primarja tas-Siġġiewi u hemm ukoll ma setax jonqos li l-budget 2015 ikun fiċ-ċentru tal-attenzjoni. Din id-darba l-attendenza kienet ikbar. Dan il-budget li sfortunatament ma tantx tkellimna dwaru f'dawn il-ġimgħat, imma inti fil-ħajja tiegħek tkellimna jew ma tkellimniex dwaru aħna l-politiċi. Tkellmu jew ma tkellmux dwaru il-medja fil-ħajja tiegħek qed itħossu. U diġà qed itħoss id-differenza. Il-pubbliku laqas sejħa tal-Gvern u attenda beħġaru għal dawn il-laqat fejn ma naqas milli jwassal is-suġġerimenti, l-opinjoni u tħassib tiegħu. Nixtieq nwassal il-karba tal-istudenti tagħna tal-Fakultà tax-Xjenza li jsibuha diffiċilissima biex isibu internships għall-istudenti undergraduates ġewwa pajjiżna. Nara li hemm weakness kbira fil-liġi tal-plumbing. Nemmen li għandna nimxu lejn standards barranin. Meta jkun hemm ftehim kollettiv biex niftehmu qatt ma jkollhomx jismu, allura x'qed jiġri li l-faxxa tan-nofs qed tispiċċa staġnata kemm x'jaħsib li l-qudiem forsi wieħed iħares li għadi. Oħrajn għażlu li jitkellmu iktar fuq l-istampa l-kbira, fejn iktar mill-kwistjoni personali ikkummentaw dwar dak li għaddej fil-pajjiż. Li toħloq is-serħan tal-moħħal daw il-ġenituri kienet l-ikbar pass li qatt sar minn gvern fl-aħħar naħseb mhux 40 sena, iżda fl-aħħar 50 sena. Ili 12 sena fil-faċilità u nista' ngħid li għall-kuntrarju ta' dak li ħsibt meta bdejt, qed forsi mal-mixja wieħed jibda jibred f'dan ix-xogħol, għaliex forsi jsib diffikultajiet, illum qed ngħid li l-entużjażmu tiegħi qiegħed jikber. Li qegħdin nasperaw b'ottimizmu ħafna it-tnaqqis li se jsir ovvjament għal kulħadd għan-negozji kollha ta' 25% fid-dawl huwa apprezzat ħafna mill-komunità kummerċjali. News.mt kien preżenti għal laqgħat kollha u saqsa lil pubbliku dwar x'jaħseb mill-inizjattiva Gvern li jisma'. Qed jagħtu l-opportunitajiet biex jagħmel bħal dawn il-laqgħat biex wieħed li jkun jista' jesprimi ruħu jaqsam il-iżjed affarijiet mal-Gvern, ġifieri.
Aħna napprezzaw din l-attività għax fiha nistgħu nuru l-opinjoni tagħna u naraw flimkien x'jista' jsir aħjar. Tajjeb x'ħadd jista' jitkellem? Huwa importanti ħafna għax il-gvern ikun jaf xiri il-poplu u ikun jista' jimxi mal-li jkun jkollu bżonn il-poplu. L-ewwel nett turi d-demokrazija kif taħdem fil-verità. U bl-assek il-gvern ikun miftuħ aktar għall-opinjonijiet ta' ħaddieħor għax fl-aħħar mill-aħħar in-nies ridu jiddeċiedu l-politika li hija attwali u li tista' tiffunzjona fir-realtajiet tal-lum. Tista' titkellem u tgħid dak li tixtieq inti li x'tixtieq iżjed aħjar isir għall-pajjiż u għall-ġid tal-familji. Il-ħsibijiet tan-nies kienu riflessi wkoll f'dak li qal il-Prim Ministru fl-aħħar waħda mis-sensiela tal-laqgħat ta' gvern li jisma'. Hemm l-assigurazzjoni li dan huwa gvern li mhuwiex perfett, imma gvern li qiegħed jaħdem, gvern li lest li jisma', gvern lest li jitkellem, gvern li jekk hemm bżonn lest li jbiddel. Ma rridux inkunu supervi, l-iktar wieħed mill-punti li xtaqt li nenfasizza llum hija il-bżonn li bħala politiċi ma nkunux supervi. Huwa dan il-ħsieb li wassal biex għal darb'oħra il-laqgħat ta' gvern li jisma' kienu suċċess. Ringrazzja wkoll il-pubbliku li ħasem il-lejla magħna f'din il-konsultazzjoni pubblika Gvern li jisma' il-lejli tajjeb. Fi News.mt magħna llum għandna l-Sur Alfred Pisani, Chairman tal-Corinthia Group, intraprenditur b'esperjenza kbira f'pajjiżna. Ħsibna li nistednuk għal din l-intervista anke wara li nhar is-Sibt kont onorat fost diversi persuni li kienu onorati f'Jum ir-Repubblika bġieħ ir-Repubblika. L-ewwel nies xi fisser għalik li inti tkun onorat b'rikonoxximent bħal dan? Kif għadt inti huwa rikonoxximent tal-fatt li tajt sem lill-pajjiż fil-mister tiegħek nimmaġina. Li dak li jkun ra li inti għaddejt ħajtek, tirsisti, tipprova tilħaq ċertu skop fil-qasam tagħna f'dan huwa tat-turiżmu u li ħadd ieħor irrikonoxxih. Jiena li dana onur kbir. Illum imma l-Corinthia Group ma taħdimx naħseb biss fil-qasam tat-turiżmu anke għandha diversi. Kif l-għonis minn fejn bdejtu? Forsi ftit fil-qosor u kif illum tħossu li għandkom tiddiversifikaw daqstant? Kieku saqsejt meta kelli 18-il sena xtaqt nagħmel, ma kont qatt noħlom biex nispiċċa f'din linja, jiġifieri id-destin kultant ifassallek il-pass it-triq li se tgħaddi minnha. Jiena kont dejjem interessat ħafna fil-matematika u l-fiżika u hekk, u staqt li nieħu linja f'dik id-direzzjoni. Ma missieri kien xra il-Villa Refolo, ħattart fejn illum għandna l-Corinthia Hotel li kienet l-ewwel lukanda li ftaħna tagħna. U ftit wara miet, u sibna ruħna speċi b'dan il-pis ta' proprjetà b'ċertu mortgage fuq hawnhekk. U rajna kif nagħmlu biex nipprovaw nagħmlu ends meet, ngħidu bl-Ingliż sewwa. L-ewwel bdejna nużaw is-sala wara minna ftit infiq għat-tiġijiet u għal-reception, u mbagħad bdejna nagħmlu ftit dinners imma konna nġibu xi ħadd biex jagħmel il-catering. Pass wara ieħor fil-1962 mbagħad ftaħna restaurant. Dik kien l-ewwel pass. Fis-64 kienna l-indipendenza u Malta kienet qiegħda tbiddel id-direzzjoni tagħha minn pajjiż li kien totalment dipendenti fuq id-Navy għal irridnu naqfu għal rasna. U kien hemm ċertu għajnuna għad-diversifikazzjoni tal-industri li kien hawn ftit dak iż-żmien, dak li huwa fil-qasam tal-kummerċ, industrija, turiżmu u affarijiet oħra. U jiena lajt l-opportunità. U minn dik l-iżvolta fil-destin kif kont qed tgħid inti illum għal grupp kbir li għandu lukandi mhux biss f'pajjiżna ma anke f'pajjiżi oħra lil minn xtutna, Russja, Libja. Fil-fatt fl-aħħar jiem kont fl-aħbarijiet ukoll għaliex kont kwotat anke tgħid li l-pjan li jmistakom huwa lukanda ta' 6,000 f'pajjiżna li saħansitra tkun l-aqwa lukanda tal-grupp Corinthia. X'eħeġġek biex tagħmlu dan l-investiment?
Lu ħaġa jiena nemmen li Malta għandna ġojja speċjali. Sewwa il-pajjiż, il-lokazzjoni tiegħu, l-istabilità li għandna, il-klima, il-fatt li l-poplu huwa ħaddim, jaħdem. U dan huwa r-riżultat li aħna qatt ma kellna resources u dak forsi kien l-ikbar grazzja fis-sens li kieku kellna id-deb, kellna djamanti, kellna żejt, wieħed kien joqgħod fuq il-kumdità li tbieħ dawn il-materjali. Imma aħna biex għexna kellna nużaw l-intelligenza tal-poplu. Sewwa kulħadd ta' il-parti tiegħu biex minn pajjiż li kien dejjem kolonja l-164 sena, ħadna l-indipendenza fil-64, fil-1964, il-nexxilna noħolqu diversi xogħol f'dak li huwa turizmu, f'dak li huwa kummerċ, illum għandna l-financial services, qegħdin nattaraw ċertu tip ta' nies għal-vantaġġi, l-Freeport. Dan huwa r-riżultat li biex aħna bħala pajjiż kellna nimxu l-qoddim, kellna niddependu fuq ħadd iżjed ħlief fuq il-kapaċità tal-poplu. U dak huwa l-ikbar assi għalija. Dan it-twemmi f'pajjiżna li qed iġalek tmur għal dal-proġett kbir? Le, allura meta bdejna aħna fit-turizmu ovvjament wieħed kellu ċertu viżjoni limitata. X'kienet fisser 5 star u so on and so forth. Meta ħriġna minn pajjiżna ma morniex Pariġi u Londra jew New York, morna bħal il-Turkija fejn l-affarijiet kienu għadhom irħas, il-pagi kienu baxxi u kienet possibbli għalina li nixtru lukanda jew nibnu lukanda hemmhekk u spiċċajna minna 5 fit-Turkija. Mbagħad ħanna fl-East Europe meta il-Berlin Wall fil-1990s l-affarijiet id-dinja nbidlet għal raġuni li kulħadd kien jagħti ħares bil-ċertu riservazzazzjoni hekk għandu xi l-pass ġo l-Ungarija, ġo Czech Republic, ġo Russja, u ħana raġa sibna tiqa għadna din opportunità fejn tista' tixtri bl-irħis u naraw x'nagħmlu. U kif aħna mexjin dejjem qegħdin nollu il-livell tal-kwalità tal-lukandi li qegħdin nibnu u iżjed is-servizz li qegħdin nofru. Aħna tinsiex li aħna developers, jiġifieri naraw possibilità u naraw kif niżviluppawha. Investituri u meta l-lukanda tkun lesta noperaw aħna stess, jiġifieri ħadna il-pis ta' dan il-responsabilitajiet kollha. Meta fl-aħħar wasanna morna St. Petersburg u għamilna l-isbaħ lukanda u l-istess ġo Budapest u iktar riċentament morna l-Ingilterra. L-Ingilterra fil-livell ta' il-6-star hotels ma konniex l-ewwel waħda, kien hemm 6 oħra li kienu ilhom ħafna żmien minn qabilna klientela stabiliti u inti se tidħol tikkompeti f'dak li huwa il-kwalità tal-lukanda u iżjed importanti il-kwalità tas-servizz. U hekk tara fuq il-TripAdvisors u dal-ħafna fejn tista' tara l-kummenti tal-klijenti, xahar wara xahar dejjem qegħdin fl-ogħla quċċata. Issa, domna 45 sena biex wasanna hekk u llum jiena qed ngħid bil-potenzjalità li għandha dal-pajjiż għall-futur u għadna qegħdin noħolmuh biżżejjed, għaliex m'għandniex nieħdu issa pass u narġgħu niġu fejn bdejna u nagħmlu xi ħaġa iżjed tajba milli għandna Londra u għandna f'pajjiżi oħra u tkun il-flagship tagħna. Jiena nemmen li għadha pitada Malta tista' tkun is-Singapore tal-Mediterran, għandna il-fatturi kollha li jagħmlu din possibbli u għaldaqstant inħoss responsabilità, bis-serjetà responsabilità u sodisfazzjon hekk innexxielna nagħmlu l-flagship tagħna f'pajjiżna fejn bdejna. F'San Ġiljan, xejn qed ngħidu. San Ġiljan. Kif qed tħares lejn is-settur turistiku mesa b'mod ġenerali? Ġifieri n-numri qegħdin hemm huma tajbin. L-ewwel nies kont tistenna li ħajkonna dan it-tkabbir fis-settur turistiku u kuntent li nibqgħu nkabru n-numri jew issa trid kwalità naħseb inti iktar nafek issemmi kwalità anka li jekk ħatmur għall-lukanda ta' se tfittex kwalità. Għax inti qed tfittex il-kwalità x'temmen fiha. Ma bad pereżempju kellna low cost li kontribwixxew ħafna. Forsi dak ma jiġiblekx l-aktar kwalità. Il-low cost airline
mhux neċessarjament jagħmel distinzjoni fil-kwalità tat-turist. Dana huwa possibilità għal kulħadd, jiġifieri jekk inti ġej minn Franza jew ġej mill-Ingilterra u għandek il-possibilità tiġi għal prezz iktar irħis biex tgħaddi dawn it-3 sigħat u dawn is-satejn. Tifhem? Meta inti tgħid minflok għamilt vjaġġ wieħed għamilt 5, għamilt 3, għamilt 2. Ma rajx jiena illi dina qiegħda neċessarjament tibgħatlek tip ta' turist li mhux adattat għal dak li trid int. Dana jien inħoss li il-klient iżjed iffokat fuq il-destinazzjoni meta wasal il-pajjiż f'liema kondizzjonijiet, il-lukandi u s-servizz li għattati. Issa aħna matul dan is-snin kollu hekk tħares lura tara li għamilna avvanz kbir. Jiġifieri fl-attitudni tal-impjegati tan-nies fit-tindif. Vera hemm ħafna xi jsir, imma il-qudiem xejna mhux lura morna. U il-futur jien narah li nirrikonoxxu iktar bil-kbir il-vantaġġi li għandna meta nipparagonaw ruħna ma' pajjiżi oħra. Hekk aħna noqogħdu nħarsu lejn Tunisja fejn il-kost tal-labor tifhem huwa nofs ta' dan ta' Malta, aħna qatt ma nista' nikkompetu miegħu għax hekk allura si qed jiddeterminanna il-prezzijiet tagħna. Għax l-ikbar element ta' spiża fl-operazzjoni hija il-labor. Issa jiena nħoss li l-labor tagħna huwa sofistikat biżżejjed illi flimkien nimxu biex nimmiraw għall-klijent aħjar. Tinsiex illi id-daqs ta' Malta mhux qegħdin nimmiraw aħna bħal Spanja għandek 70 miljun jew 75 miljun. Jiġifieri biex inti timlihom trid tiġbor il-barmil kollu. Inti għal fatt li aħna limitati fl-ispazju, allura għandek pressjoni enormi fuq il-toroq, l-infrastructure, da kemm hu ilma, kemm enerġija u dan timporta kollox. Allura u għandna l-ingredienti li jsarfu għal klient sofistikat. Allura ngħidu aħjar ikonna 1,000 miljun u nofs li jħallsu 500 euro milli jħallsu 100 euro kuljum. Għaġan ikun hemm iżjed finanzi fil-pajjiż, jiġifieri ma tantx nara alternattiva. X'hemm bżonn biex inkunu aktar kompetittivi? Pereżempju llum fl-aħbarijiet kellimna s-Sur Tony Zara u semmilna li l-kontijiet tal-enerġija se jgħinu l-lukandira jkunu aktar kompetittivi u semmilna wkoll illi x-xewqajja li rata tal-VAT fuq it-turiżmu titnaqqas. Tara aspetti oħra pereżempju inti semmejt ħafna l-ħaddiema, imma xi minn daqqiet dawk fil-lukandi u ristoranti qed jilmentaw li ma jsibux ħaddiema Maltin biżżejjed. Tesperjenzaw din? Ejja, vera, ma ssibx biżżejjed imma illum mindu sinna parta tal-iju, ovvjament hemm iżjed possibilità li nisiġu minn barra, ma jien nippreferixxi kollu wieħed Malti miegħi inkun ċar. Imma ħan nispjegalek ara, hekk aħna dina huwa a long term program, jiġifieri biex tagħmel liba mhux se tagħmilha f'sena, trid tgħid jien għandi pjan ta' 7 snin. Mela fi żmien ta' ċertu perjodu irrid nolli l-kwalità tal-prodott, jiġifieri nħarsu lejn l-ambjent, it-toroq, l-indafa, l-imġieba, il-kwalità ta' kollox. U jiena konvint illi fejn konnaw u wasannaw biex immorru għal tip ta' klient li jħallas ħafna flus u rridu nimxu l-qoddim f'dawn il-konsiderazzjonijiet kollha ta' imġieba partikolarment, dan aħna għandna nilħquhom. U il-focus tibda tinbidel. Mhux kemm nista' nieħu bl-irħas il-VAT jew l-ilma jew l-elettriku dan, kemm nista' niċċarġja iżjed. U ma rridx noqgħod inħares lejn il-kompetitur tiegħi, għax dak għalija mhuwiex kompetitur, aħna pajjiż partikolari, eċċezzjonali, u rridu nkunu aħna l-ewwel u minn ta' qabel nifmu u napprezzaw x'għandna u nimxu peress li ntejbu il-vantaġġi tagħna kollha. Tħares aktar li l-potenzjal. Il-potenzjal, jiġifieri jiena din il-foka tiegħi ngħidu smalaw. Aħna fi żmien 7 snin irridu nollu il-kwalità ta' kollox, il-kondizzjoni tat-toroq,
l-indafa. Din hija responsabilità fuq kulħadd. Fuq wieħed il-bniedem li on the street, jien, il-taximan, il-lan u dan u kulħadd. Jiġifieri, din hija possibbli. Ara kemm imxejna ma dawn, 40 sena kemm minna mill-indipendenza, ara kemm imxejna l-qudiem, tant ma nistax nibqa' mexin, dan poplu intelligenti, irridu nagħtuhom fiduċja illi d-direzzjoni se tkun għal l-akkwist ta' kulħadd u nkunu iżjed kuntenti fl-aħħar u xejn. Forsi l-aħħar mistoqsija li xil-ħin itir semmejn aktar qabel, pereżempju għandkom lukandi fil-Libja, għandkom lukanda fir-Russja. Żewġ postijiet fejn dan l-aħħar kien hemm ċertu Libja instabilità li jaf biha kulħadd u Russja sitwazzjoni politika bħalissa kemm hekk hija xi ftit inkwetanti. Kif tħarsu lejn l-iżviluppi f'dawn postijiet daqsxejn xejn feliċi bħalissa? Dana fil-ħajja dejjem tintaqa' mal-ups and downs u xejn. Il-fortuna tal-kumpanija tagħna illi sal-lum il-ħaqna żviluppajna iżjed mill-lukanda waħda, mhux qegħdin fil-Libja biss jew f'St. Petersburg biss. Though St. Petersburg l-affarijiet mhux ħażin. Qegħdin Londra, qegħdin Lisbon, qegħdin Budapest, Prague, qegħdin f'xi disa postijiet. Mela vera illi fil-każ tal-Libja l-introjtu naqas, imma konna fortunati wkoll b'riżultat tal-ħila tal-management company illi l-introjtu mill-lukandi kollha l-oħra, inklużi dak li għandna f'Malta, għamlu avvanz ta' xi 10% li ikkompensa in-noqqas ta' dawn il-postijiet. U jiena għandi tema soda li s-sena li għaddiet nilħu livelli li forsi qatt ma lħaqnihom. Tifhem? Vera minix kontent il-Libja, anzi, apparti mill-biznis, minix kontent bħala bniedem uman li tara da diskwit. U dan huwa pajjiż li fejn hemm ħafna nies li huma intelligenti u hemm nies qegħdin jespiraw illi jkollhom futur tajjeb. Sewwa? Jiġri dika il-pont uman u għandhom dak id-dritt u hemm bżonn li jiftehmu. Imma mill-lat tal-business għadha pitada jarġiġi aħna qajna miftuħin. Ġifieri fiduċjuż ħafna nies li investew fil-Libja huma fiduċjużi li l-Libja f'xi ħin is-sitwazzjoni tista' titranġa. Jitlob il-din hija. U meta tħares lura fuq l-istorja tal-pajjiżi kollha, vera jkun hemm ċertu diskwit, imma għadha pitada trid tiftiem u jien din li ma nistax naċċetta kif il-bniedem ħabba ċertu obsessions tgħidilhom xi trid illi ma jistax jgħajtara hemm dal-fema, li għandu dal-fema. Ma nistawx nsibu mod biex namlu bridge bejn dawn id-differenzi u naslu għal ftehim. Għax fl-aħħar mill-aħħar, ekkux bl-arbi, ekkux bil-argumenti, fl-aħħar mill-aħħar ftehim si jasal. L-ibda pajjiż fid-dinja baqa dejjem bil-ġilietux. Ġifieri ma nistawx aħna llum naħarsu xejn quddiem u ngħidu hekk se naslu. Ma nistawx nevitaw dal-perjodu ta' inkwiet naslu għal soluzzjoni iktar malaj. Imma jiena nispera u fiduċjuż li kullum kien wieħed miexi biex itajjeb lejxin tal-bniedem mhux. U b'dak il-ħsieb kemm xejn ottimista minn naħa tiegħek Sur Piżani. Nirringrazzjawk li kont magħna News.mt jissokta b'aktar servizzi. Nfakkarkom li dan il-programm tistgħu issibuh sħiħ fuq iċ-channel ta' One News fuq YouTube. Intant se nbidlu is-suġġett Children's Dreams dan huwa proġett li dan il-miliet se jferraħ il-fuq minn 800 tifel u tifla. Kif se naraw? ġimgħat min jaf kemm kien hemm tfal li kitbu ittra lil Santa Claus biex iġibilhom dak ir-rigal li ilhom jixtiequ.
Tfal li jistgħu jikbu b'ottimizmu għax il-ġenituri jkunu spjegawlhom li jekk iġibu ruhom sew dan ir-rigal se jasal żgur. Jeżistu tfal li m'għandhomx min jagħtihom din il-garanzija u m'għandhomx ommu missier li jistgħu jaslu huma fejn ma jasalx il-famuż Santa Claus. Fost it-tfal li m'għandhomx il-garanzija li se jsibu xi ħaġa taħt is-siġra tal-miliet hemm dawk li jagħmlu użu mis-servizz tal-Fondazzjoni għal ħarsien Soċjali l-FSWS. Iżda dan ma jfissirx li għalihom il-miliet se jkun diżappunt għax grazzi għal qalb tajba ta' ħafna Maltin anke l-ħolma tagħhom tista' ssir realtà. Il-fuq minn 820 tifel u tifla li għandhom bżonn l-appoġġ kontinwu tal-Fondazzjoni u l-Aġenziji tagħha użaw is-sit childrendreams.org biex jaqsmu x-xewqa tagħhom dwar x'jixtiequ dan il-miliet. Fuq is-sit kitbu x-xewqa tagħhom flimkien mal-età u isem fittizju biex tkun imħarsa l-identità. Imbagħad il-pubbliku wieġeb billi xtara ir-rigali. Oriġinarjament il-proġett kien immirat tfal li jaqgħu taħt il-ħarsin tal-Aġenzija Appoġġ, però il-qalb kbira tal-individwi, tal-kumpaniji u saħansitra tal-iskejjel għamlitha possibbli biex Children's Dreams jinfetaħ fuq skala ikbar. Din is-sena stess minħabba irrid ngħid id-domanda kbira li kien hemm anke mill-pubbliku għaliex aħna fil-bidu anke meta il-Ministru llonċja din il-Children's Dreams ħabbar li ħankunu qed ngħinu 350 tifel u tifla. Però fil-verità l-poplu Malti huwa ġenerus ħafna u baqa' jċempel u jinsisti li jixtieq kien hemm ħafna nies li xtaqu jgħinu lil iktar tfal. U għaldaqstant ftaħna l-opportunità aħna ovvjament naraw ħafna tfal f'sitwazzjonijiet diffiċli u għaldaqstant kellna l-opportunità li niftħu din l-opportunità għal tfal oħrajn u anke għal tfal oħra li qegħdin segwutu mill-Fondazzjoni, ġifri mhux biss mill-Aġenzija Appoġġ imma wkoll mill-Aġenziji l-oħra tal-Fondazzjoni tfal li wkoll qegħdin f'sitwazzjonijiet vulnerabbli. L-idea ta' din inizjattiva oriġinat mill-Litwanja u l-proġett pilota li seħħ is-sena li għaddiet għata mal-mitt xewqa. Nisa l-oħra stess li tibda tara kemm il-miliet ta' sena l-oħra fisser u x'differenza kien għat-tfal li propju x-xewqat ġew mill-qwajn. Ġifieri meta tisma' lil ħaddiema soċjali jiddeskrivu kif xel wiċċhom daw it-tfal x'in għalaw rigal. Wara s-suċċess tal-proġett pilota iktar tfal uraw ix-xewqa li din is-sena ikunu inklużi huma wkoll. Kien inizjattiva li ntlaqat tajjeb ħafna, speċjalment mit-tfal, ġifieri aħna bħala tfal inkunu qed nifukaw fuq tfal li huma vulnerabbli, jew tfal li qegħdin jgħixu il-bogħod mid-djar tagħhom, jew inkella djar li qed jgħixu tfal li qegħdin jgħixu fid-djar tagħhom però qegħdin f'riskju ta' faqar u allura huma pjuttost vulnerabbli ġejjin minn sitwazzjonijiet kemm xejn diffiċli. Fil-waqt li hawn tfal li f'dawn iż-żminijiet ikunu qegħdin iħarsu lejn oġġetti ta' xi ditta jew nkella xi logħob li tiswa mijiet ta' euro, għal oħrajn din hija opportunità biex jiksbu dak li hu bażiku. Ħafna mix-xewqat li kienu ta' ħwejjeġ, żraben, kien hemm min anke saħansitra talab l-ożor li huma sħan speċjalment biex iżommuhom sħan għal żminijiet tax-xitwa, ġgieget u meta tibda tisma' l-ispjegazzjonijiet kien hemm ammont kbir ta' tfal li qalu għaliex jiena qatt ma żanżant ħwejjeġ ġodda, jiena dejjem niddobba ħwejjeġ li ndubbaw u nixtieq li nżanżan xi ħaġa. U ħafna minn dawn it-tfal kienu wkoll dawk it-tfal li qed jersqu lejn l-età taż-żożija. Għax il-faqar f'pajjiżna huwa realtà u mhux perċezzjoni u forsi tfal huma l-iktar li minn xi daqqiet iħossu l-peace. Kien hemm nies li pereżempju qalulna tfal li qalulna isma' jiena meta tagħmel ix-xita dejjem għandi żarbun imqatta u dejjem nixxarrab. U allura nixtieq żarbun ġdid mingħajr toqob boots illi jiena ma nistax ma nixxarrabx. Darba jixtiequ illi ikunu propju meta jkunu qegħdin ma' tfal l-oħrajn ma jkunx hemm differenza bejn it-tfal li ġejjin minn sitwazzjonijiet diffiċli u tfal oħrajn li qegħdin familji illi qegħdin f'sitwazzjoni ftit aħjar. L-etajiet ta' tfal li jipparteċipaw f'Children's Dreams ivarjaw minn sena sa 18 sena. Iżda f'kwalunkwe każ ir-rigal kien evalwat minn ħaddiem soċjali li jmur fid-dar u jevalwa s-sitwazzjoni tat-tifel jew tifla. Hemm sitwazzjonijiet speċjalment ta' tfal li jew minħabba l-età tagħhom jew minħabba diffikultajiet oħra ma jistgħux jesprimu ruhom. Kien hemm sitwazzjonijiet fejn kien il-ħaddiema soċjali illi osservaw u raw x'hemm bżonn. Fl-istess ħin wieħed irid jinnota li kien hemm tfal li jesprimew xewqat iktar għoljin minn ta' oħrajn.
Remenda tispjegarna r-raġuni għaliex ħallew it-tfal jagħmlu dawn it-talbiet. Inħallejna ix-xewqa tagħhom hemmhekk għaliex huma tawna raġuni li jixtiequ dak il-preżent partikolari minħabba li qed jiġu buljati minħabba l-peer pressure. Kien hemm sitwazzjonijiet ta' tfal li qalulna isma' jiena qatt ma nistieden lill-ħbiebi lil sħabi jiġu d-dar għax jiena m'għandix nofrilhom. Allura derilna li f'dawk il-każijiet daw it-tfal biżżejjed qed jaffaċċjaw diffikultajiet serji ħafna fil-ħajja tagħhom u hemmhekk fejn jidħlu l-kumpaniji. Jiġifieri hemm ħafna kumpaniji li daħlu għal daw ix-xewqat li forsi kienu ftit iktar għolin. Oħrajn talbu rigal li mhuwiex materjali. Kenna tfal li l-ħolma tagħhom kienet illi jiltaqgħu ma' footballers, jiltaqgħu ma' kantanti partikolari, ovvjament Maltin, u hemmhekk tara l-innoċenza ta' tfal kif wiċċhom jixħal meta propju kienu daw il-kantanti daw il-footballers illi avviċinawna u qalulna iva aħna rajna xewqa ta' tfal u aħna lesti illi niltaqgħu ma' daw it-tfal. Issa l-oħra wkoll kellna esperjenza fejn tifel partikolari jintaqa' ma' kantant u nista' ngħid li dat tifel għadu jsemmi din l-esperjenza sallum il-ġurnata. Min dan l-eżerċizzju ħareġ is-sensitività ta' tfal għas-sitwazzjonijiet li jsibu ruhom fihom id-dar. Tibda tara l-innoċenza ta' tfal, ġifieri meta tibda tkellimhom u ssaqsihom x'inhuma x-xewqat tiegħek, x'tixtieq inti li kieku kellek toħlom. Jgħidulek jiena dil ħaġa qatt metta lill-mama, mettiex għax jiena naf li l-mama m'għadix f'pożizzjoni li forsi ittijieli u allura ma nixtieqx ninkweta. U ħafna drabi aħna naħsbu ma daw tfal forsi ma jafux, però fil-verità ikunu ħafna jafu x'inhu jiġri fir-realtà u jkunu very much aware li s-sitwazzjoni tad-dar hija tali li ma jistgħux jaffordjaw anke ċertu rigali. Dawk li qed jagħtu r-rigal ma jkunux jafu l-identità ta' min qed jirċevih u mal-ħaddiema soċjali li jassiguraw li dan mar fejn kellu jmur. Minkejja dan ma jfissirx li ma tasalx il-grazzi. Grazzi li għal min jagħti lotja għandha valur imprezzabbli. Nkunu qegħdin ċerti li dawk ir-rigali li qed jinġabru qed imorru direttament għat-tfal. Infatti l-inizjattiva li anke bdejna sena l-oħra kienet illi nippruvaw jew intellgħu ritratti ta' tfal b'mod li ovvjament it-tfal ma jintarfux illi jkunu qegħdin libsin jew qegħdin jilagħbu bil-rigal partikolari jew inkella jkunu tfal stess li jpinġu bħala nota ta' ringrazzjament għal dak l-individu li jkun qala x-xewqa tagħhom. Infakarkom li tistgħu issegwu l-ħidma tal-Kamra tal-Aħbarijiet permezz tal-paġna ta' One News fuq Facebook. Dak kien kollox għal-lejla, grazzi tal-li kontu magħna, l-kumplament tal-lejli tajjeb.